Il-qorti ddikjarat li l-attentati kollha biex Keith Schembri jibqa' jaħrab milli jixhed fuq il-kumpanija 17 Black iridu jieqfu u fil-waqt li huwa se jiġi sfurzat biex jagħmel dan mill-qorti qalet li mhux se taċċetta aktar dewmien fil-każ. Dan ħareġ meta kompla jinstema' l-każ dwar il-kawża ta' libel li l-istess Chief of Staff tal-Prim Ministru qed jagħmel kontra d-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil. Schembri lu jipprova jevita u jaħrab mill-kontroeżami dwar 17 Black fejn jargumenta li l-kumpanija bbażata f'Dubaj ma kienx fid-dominju pubbliku fi żmien li sar l-allegat diskors ta' Simon Busuttil li kien dwar korruzzjoni żvelata mill-Panama Papers f'Marzu tal-2016. 17 Black kienet ġiet identifikata f'email li bawta mill-konsulenti finanzjarji ta' Keith Schembri illi kienet illikjata. F'dikriet immoti il-Maġistrat Victor Asha din il-ġimgħa il-qorti ma laqgħetx it-talba ta' Keith Schembri biex dan ikun eżentat milli jixhed fuq 17 Black. Il-qorti fid-deċiżjoni tagħha qalet li huwa irrelevanti dwar jekk Simon Busuttil kien jaf 17 Black meta huwa għamel id-diskors tiegħu f'Marzu tal-2016. Il-qorti għamlet ċara bi kliem ibes li mhijiex se taċċetta aktar dewmien biex Keith Schembri jitla fuq il-pedana tax-xhieda u jagħti l-verżjoni tiegħu. Il-qorti qalet ukoll li mhux se taċċetta aktar talbiet biex il-każ jiġi diferit sakemm ma jkunx hemm raġunijiet ta' saħħa.